L-aħwa Robert u Adriana Juice, magħrufa bħala tal-Maksar flimkien ma' Jamie Vella, ma natawx il-ħelsien mill-arrest. Fid-deċiżjoni tagħha il-qorti li kienet ippreseduta mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest. Hija insistiet li l-ħelsien mill-arrest mhuwiex dritt tal-akkużati. Il-Maġistrat ikkwotat artiklu 5 tal-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem li tgħid li l-ħelsien mill-arrest għandu jingħata jekk m'hemmx riskju li l-akkużati jistgħu jaħarbu, jistgħu ibabsu l-evidenza, ma hemmx ċans li jwettqu xi reat ieħor u li ma jkunx hemm ċans li tinħoloq xi diżordni pubblika. Il-qorti kkunsidrat li t-talba l-ħelsien mill-arrest saret 4 xhur u nofs wara li l-akkużati tresqu l-qorti għall-ewwel darba. Hija qalet li dan mhux ħafna żmien meta wieħed jikkunsidra l-gravità tar-reati li huma mixlija bihom. It-tliet akkużati huma mixlija bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia fl-2017 u dak tal-avukat Carmel Kirkhope fl-2015. Fil-qorti nstemaw is-sottomissjonijiet ta' tliet akkużati. L-avukat difensur Alfred Abela insista li l-prosekuzzjoni m'għandix aktar xhieda x'tippreżenta u għalhekk qalet li mhuwiex ġust li l-imputati jibqgħu jinżammu taħt arrest preventiv. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat l-ħelsien mill-arrest għaliex qalet li r-reati li l-akkużati qed ikunu mixlija bihom jinvolvu kriminalità organizzata. Barra minn hekk teżisti l-biża' li l-evidenza tkun imbabsa. Il-prosekuzzjoni aċċennat ukoll għal fatt li Robert Juice kien jivvjaġġa ħafna u għalhekk il-biża' li dan jaħrab hija kbira. It-tliet akkużati qed ikunu mixlija wkoll li pprovdew il-bomba li biha nqatlet Caruana Galizia filwaqt li Adriana Juice qed ikun akkużat ukoll li kummissjona l-qtil ta' Carmel Kirkhope. Jonathan De Giorgio ta' 33 sena li joqgħod Santa Venera u Juanito Jimenez ta' 25 sena mill-Ħamrun instabu ħatja li wettqu serqa minn dar fin-Nadur. L-akkużati serqu €1,300 minn dar lura fis-26 ta' Wissu 2018 waqt li s-sidien tad-dar kienu barra. L-imputati narfu wara li s-sit innota żewġ karozzi fil-viċinanzi tad-dar u ħireġ filwaqt li persuna li kienet għaddejja mit-triq rathom ħirġin mid-dar. Fiż-żewġ proċeduri separati fil-konfront tal-akkużati, il-qorti tgħidex semet kif ftit tal-ħin wara s-serqa l-akkużati nefqu aktar minn €300 f'ristorant f'Marsal Forn. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joseph Mifsud ikkundannat lil Jonathan De Giorgio għal 3 snin priġunerija u lil Juanito Jimenez għal 4 snin priġunerija minħabba li dan tal-aħħar huwa wkoll riċediv. Dan filwaqt li ġew ordnati jħallsu somma ta' €1,080 u 82 ċenteżmu kull wieħed fi spejjeż periterali filwaqt li jħallsu nofs l-ammont misruq kull wieħed fi żmien 6 xhur.